20 jum biss il-bott mil-budget tal-2019 ninsabu qoddimkom b'sodisfazzjon. Il-portafoll li oġbu jafdanna il-Prim Ministru taħt l-istess uffiċċju tal-Prim Ministru kien jiffoka dwar ir-riformi. Ħafna mill-miżuri illi wedna propju bħal dan iż-żmien sena b'sodisfazzjon ngħid illi twettqu. Fost dawn kellna l-vjaġġ storiku li għamilna flimkien ma' Żgħażagħ Maltin u Għawċin li permezz tagħhom propju ftit ta' xhur oħra ser ikunu jistgħu jivvutaw fl-elezzjonijiet kemm ġenerali kif ukoll tal-Parlament Ewropew. Kellna kisbiet oħra importanti soċjalment. Fosthom ir-riforma importanti b'rabta mal-IVF li ħdimna tajjeb ħafna flimkien ma' Deputat Prim Ministru. Riforma illi kienet ukoll għal qalbna propju tul dawn l-aħħar 12-il xahar kienet dik marbuta mar-riforma ta' l-użu tal-kannabis għal ħtiġijiet mediċinali. Komplejna wkoll li nwettqu miżuri importanti oħra fosthom dak li wednikom propju matul dawn 12-il xahar li għaddew. Dak li nagħmlu konsultazzjoni flimkien mal-stakeholders fuq riformi li tant huma meħtieġa. Fil-kas tal-prostituzzjoni, traffika ruman u oħrajn. Portafoll jinkludi wkoll aġenziji oħra li jaqgħu taħtna, fosthom Identity Malta. Identity Malta li wiegħdet impenjat ruħha 12-il xahar ilu li tkun eqreb lejn in-nies li nkunu aktar qrib il-ċittadini li jagħmlu użu mis-servizz tagħha. Wettaqna wiegħda importanti dik li fost l-oħrajn għal affarijiet relatati ma' twelid ta' trabi u imwiet dawn jistgħu jsiru fil-kumdità tal-Isptar Mater Dei, servizz li anke minn dak li urejtuna intom kellna eluf ta' persuni li b'mod immedjat bdew jagħmlu użu minn dan is-servizz. Programm illi kien għal qalbna matul dawn l-aħħar 12-il xahar kien il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Wedna propju 12-il xahar ilu inkomplu nġeddu dan il-programm biex ikompli jagħti riżultati tant importanti kemm lill-ekonomija ta' pajjiżna kif ukoll lejn servizzi ġodda li qabel ma stajniex naħsbu fuqhom. Fost dawn tajna investejna 50 miljun euro f'housing soċjali. Miljun euro li marru għal apparat ġdid li bih l-Isptar Mater Dei jista' jagħmel operazzjonijiet importanti tal-qalb. Kenna wkoll 3.6 miljun euro li inġabru f'donazzjonijiet li marru għal entitajiet differenti NGOs f'pajjiżna u 6 miljun euro li marru għal laqta Putinu li jatant għal qalb il-Maltin u l-Awċin. Naħares b'impenn lejn il-budget li ġej, il-miżuri li ser ikollna għal 2019 bl-istess impenn, bl-istess grinta biex dak li nwedukom inwettuh.